Ġiet installata sistema ġdida ta' chillers fid-dar tal-anzjani ta' Bormla, dan b'investiment ta' 292,000 euro wara l-ħtieġa ta' dan il-proġett instabet fi proċess ta' assessjar mid-Direttorat tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità. Waqt dan il-proċess qed ikunu identifikati l-ħtiġijiet infrastrutturali jew oħrajn relatati mal-proviżjoni tas-servizz fid-djar kollha tal-anzjani tal-Gvern. Il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia spjega kif fi żmien fejn id-Direttorat qed jaffaċċja spejjeż kbar minħabba il-pandemija xorta waħda kompla jsir l-investiment fi kwalità aħjar tas-servizz li jingħata fid-djar tal-anzjani. U għastqar kif dan il-proċess ta' assessjar li sar mid-Direttorat kien kruċjali sabiex ikunu jistgħu jiġu identifikati x'nuqqasijiet. Minkejja il-perjodu tal-pandemija konna konċentrati ħafna b'mod speċjali dal-aħħar 3-4 xhur fuq it-tilqim tal-anzjani u wkoll il-ħaddiema fid-djar tal-anzjani għamilna evalwazzjoni tal-bżonnijiet li hemm li jsiru fid-djar tal-anzjani ħalli nagħmlu dawk il-bidliet għall-aħjar illi hemm bżonn illi jsiru. Huwa spjega wkoll kif is-sistema ta' arja kkondizzjonata installata hija waħda effiċjenti u li għalhekk tnaqqas l-impatt fuq l-ambjent ta' madwarna.